Studju li sar fix-xahar ta' Lulju mill-Fakultà tal-Benesseri Soċjali fl-Università ta' Malta juri li madwar 55% tal-persuni f'pajjiżna qegħdin isofru mis-solitudni. Dan ifisser li aktar minn nofs il-popolazzjoni Maltija iħossuhom weħidhom u m'għandhomx lil min iċemplu ma' min jitkellmu meta jkollhom xi problema. Meta kkumparata mas-sena 2019, il-problema tas solitudni żdiedet bi 11.1% u dan jgħod tal-kważi 198,198 persuna. Il-professur Andrew Azzopardi li mexxa l-istudju flimkien mal-professur Marilyn Clark u Jamie Bonnici sostnew li din l-istatistika hija inkwetanti u huwa ta' tħassib kbir li meta mqabbla ma' pajjiżi akbar Malta għandha persentaġġ aktar għoli ta' solitudni. Din ir-riċerka turi wkoll li 2 minn kull 10 Maltin li għandhom il-fuq minn 11-il sena jħossu sens ta' vojt f'ħajjithom. Fil-waqt l-istatistika oħra inkwetanti turi li 1 minn kull 10 persuni Maltin ma jħossux li għandhom nies li jistgħu jafdaw f'ħajjithom. Meta l-parteċipanti wieġbu jekk għandhomx ħabib intimu fil-ħajja tagħhom, 1 minn kull 10 persuni Maltin wieġeb fin-negattiv. Din it-tweġiba kienet l-aktar komuni mill-parteċipanti li għandhom il-fuq minn 51 sena. Dan fil-waqt li terza dawk li wieġbu għal dan l-istudju stqarrew li jimmissjaw il-fatt li jkollhom ħabib intimu f'ħajjithom. Il-professur Andrew Azzopardi sostna li s-solitudni qed ikollha effett estensiv fuq il-komunità Maltija. Iżda ftit li xejn qiegħed isir sabiex din il-problema tiġi indirizzata. Il-professur Andrew Azzopardi appella lil dawk li qed ifasslu l-politika sabiex isibu mezz ħalli jitkellmu aktar dwar din il-problema li issa aktar minn qatt qabel qiegħda fil-qalba tas-soċjetà Maltija u għalhekk jaħtieġ li l-politiku jieħu azzjoni immedjata.